Jiem wara li d-deputat tal-establishment u l-kap de facto Carola Aquilina fetaħ attak fuq l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia, kollegi tiegħu fil-Partit Nazzjonalista ħarġu jaqbżu għal dan l-aġir. Dan l-istazzjon staqsa li d-deputati tal-Oppożizzjoni kif kienu deħlin għal seduta parlamentari fejn fija Aquilina wkoll reġa' sfida b'arroganza lill-Speaker tant li qallu biex iġiblu l-pulizija ħalli joħorġu il-barra. Mux bil-polizija, għetlek terġax tamela, ma għadekx il-kelma, iqaf. Għawnek kitwet minn 79, btet tiġib bħal oħrajn. All right? Iqaf, għetlek iqaf. Madana kollu qoddim tali aġir inkluż f'seduti preċedenti kienu qatta deputati li ħarġu wonqu mal-Aquilina u bekk għamlu dan l-attak tagħhom ukoll. Fost dawn kien hemm id-deputat Mario De Marco li qal kif kulħadd għandu dritt jagħmel il-kummenti tiegħu. Danna l-attak ta' Carola Aquilina fuq l-Speaker. Kifni, kulħadd għandu dritt jagħmel il-kummenti tiegħu. Id-deputata Bernice Bonello li missiera daqt se jkun is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista saħansitra staqsit x'kien l-attakk. Tikkondanna l-attakk ta' Carola Aquilina fuq l-Speaker. Fejn, ma naħseb hemm ħafna iktar affarijiet fuq xi nistgħu nitkellmu x'attakk kien hemm minn Carola Aquilina fuq l-Speaker. Allu sfaċċat, allu missu jpoġġu man-naħa l-oħra tal-Kamra, ma tikkondannax. Qudiem l-istess mistoqsija kien hemm għatta deputati tal-Oppożizzjoni li ħassewhom skomdi jwieġbu. Onorevoli tikkondanna l-attakk ta' Carola Aquilina fuq l-Speaker. Għalfejn skomda. Għalfejn skomdu twieġeb. Skużani x'qed